Taħseb li s-sajt u l-bahar u mapprezzati para parti mill-kultura Maltija? Jizemni, prezzati. Pala dan biex jisib il-mara tatar biex tishtri biex minu l-ampugi specialment il-ħaja. Traħasa, xisib il-ħuġ tishtri u tkun irħisa il-ħaja. Taħseb però li hija parti ġifieri mill-tiġi apprezzata bħala parti mill-ikel mill-ikel tradizzjonali. Il-lampuka ma il-lampuka per qabad m'għandi sajjet Malti. Taħseb li apprezzata aktar pereżempju jew daqs il-ħobża Maltija? Japprezzaw, naħseb jinax kulħadd ifittixha, speċjalment il-lampuka. Jit-ton hemm biex ispar. Imma jitom ma jridux iħallona. Naħdmu kemm inna nitħannu fl-Ewropa. Il-sajjiet iridu jaqtawlu ħafna mix-xogħol tiegħu. Il-liġijiet li qed jagħmlu. Taħseb li bħala xogħol hawn biżejjed? Fimni xogħol fuq il-baħar minn irejt hekk injarma qabel illum. Irid ikollok ħafna permessi biex tmur fuq il-baħar u kollox bil-permess u bil-liġijiet. Ġejna naqas sikkati. Alright. U ġifri bħala żgħażagħ. Għaw. Mihom xi fiċċu ħlexxol tal-baħar iż-żgħażagħ. Ishom iżjed qed iħalluh naqra x-xogħol tal-baħar. Ma qed iħalluh għax. Għax qabel kont tmur taħdem ma' sajjieda l-kbar hekk bħala baħri, illum qed jaħdmu bil-barrani, jeh. Bil-barrani. U bħala rabtant mal mad-dajsa tiegħek. Għandek xi rabta personali jew. Insomma aħna mwoldejja u l-baħar u qishek. Anke meta tikber ukoll qishek tkun trid tmur naqrek anke għall-pjaċej ħa ngħidu hekk tmur fuq il-baħar u mbagħad ikun dilizzju qisu kollex xogħol. Jiġifieri iktar isu sar passatemm dal-aħħar milli xogħol as such. Ekku. U għandek xi storja sabiħa li issa tirrakkontana jew xi ġajja li ġratlek li tiftakar? Darba għandna xi kbar tal-lampuki hekk. Kunna jina wieħor biżna l-baħar u tala tħut għalija għalina u llum il-ġurnata ġifieri għadna ħajjeja x'ma ħadet il-ħadd minnha. Iktar ġifieri esperjenza ħażina. Da sekku. Però meta tiftakar fiha kollha ċertu tbissima. Mhux hekk, issa ilu ħafna u ta' laqgħas kas illum.